Il-mafja ta' Sqallija kienet tinsab fi tħejjiet avvanzati sabiex titrasferixxi parti kbira tal-operazzjoni kriminali tagħha lejn Malta. Dan ħareġ minn investigazzjoni li qed titmexxa mill-imħallef Salvatore De Luca u li ġiet irrappurtata minn diversi ġurnali Taljani aktar kmieni din il-ġimgħa. Jirriżulta illi l-mafja f'Palermo qed tbiddel il-mudell ta' kif taħdem u mhux qed tirriskja aktar illi tibqa' titlob flus b'teddid. Issa, Cosa Nostra qed tafas aktar fuq negozju illi jagħti anqas fil-għajn fosthom imħatri fuq il-korsi ta' żwiemel. Fiċ-ċentru tal-attenzjoni hemm il-korsa popolari favorita ta' Palermo. Iżda Salvatore De Luca, li hu wkoll il-prokuratur li qed imexxi l-investigazzjoni antimafja, żvela kif minn Sqallija il-mafja qed titfajnejha fuq Malta. Il-pjan kien illi titwaqqaf kumpanija tal-gaming f'pajjiżna li permezz tagħha jkunu qed jitħallsu l-flus li jiġu minn attivitajiet kriminali. Dan ikun qed joħloq struttura aktar professjonali u tnaqqas iċ-ċansi li tintuża vjolenza fiżika mill-klan mafjuż. Din it-tema tqajmet ukoll f'intervista li xxandret din il-ġimgħa fuq l-istazzjon Ġermaniż Deutsche Welle, fejn Tim Sebastian intervista lil Viċi Prim Ministru Chris Fern bil-preżentatur jistaqsi dwar iż-żjara li għamlet f'Malta riċentament il-Kommissjoni Antimafja. Head of the Italian Anti-Mafia Commission warned that the mafia phenomenon, as she called it, was expanding in Malta. Mafia phenomenon. Certain individuals, she said, were finding what she called hospitality to carry out their criminal activities, particularly drug trafficking. Why do you offer hospitality to people like that in Malta? Absolutely not. I mean, these are unfounded allegations, and this is the mafia head of the Anti-Mafia Commission. It's not nobody. No, absolutely. But to my knowledge, she hasn't come forward with any evidence at all. And so it's unfair to say that because somebody says something in the press somewhere else or anywhere in the world. So you simply dismiss it? No, it's not a question. The Italian Anti-Mafia Commission talks nonsense. Well, this is what you're saying. You're putting words in my mouth, Tim. No, but absolutely what I'm saying is that Malta is a European country. Intant wara numru ta' raids illi saru f'Palermo l-ġimgħa li għaddiet, il-Pulizija fi Sqallija arrestat 25 persuna brabtiet mal-mafja u parti miċ-ċirku li jorbot il-pajjiżna mal-kriminalità fi Sqallija.